Eżis ħbieb, merħba għal darb'oħra fir-rokna tagħna mir-Rescue Center. U kif diġà ġbittuna l-attenzjoni, oġobkom ħafna proġett li għamilna milux waqt il-programm #Ikrate fejn aħna użajna il-Crackle Effect. Mela, x'inhuwa dal-Crackle? Dan huwa prodott li tista' tuża anke kollha tal-mastru laxxam ħalta mal-ilma jekk trid, l-effett ikun ftit differenti, imma aħna nippreferu nużaw il-Crackle mill-ewwel. U x'jagħmel dan il-Crackle? Dan il-Crackle jagħti dawk il-qsim ġo żeba. Dan kien moda ħafna fit-tmeninijiet, fil-fatt ħafna mill-kmamar tas-sodda li kienu jsiru fit-tmeninijiet kienu jsiru b'dan l-effett. Huwa prodott li ilu jintuża snin twal, speċjalment f'ambjenti ġo Franza u ġo l-Ingilterra biex joħloq effett differenti milli daqs li kieku żbajna l-amara bħalma wrejtkom id-darba l-oħra. U il-Crackle dan isir bi proċess faċli ħafna, hemm bżonn ftit prattika minħabba li jekk inti tagħti iż-żeba fuqu ikun hemm it-tendenza li jekk tgħaddi bil-pinsel fuq dak li tkun għadek kif għamilt, l-effett jitlaq għax l-effett jibda joħroġ pratikament mill-ewwel. U ħankun qed nurikom dan fl-episodju tal-lum. Mela, l-ewwel ma ħanibda huwa bit-trick żgħir kif tiftaħ il-bottijiet taż-żeba. Jiena meta ma jkollix biex niftaħ ma nużax tornavit, għax it-tornavit ikollu tendenza li l-bott taż-żeba f'dal każ bħal dan pereżempju iħalli it-tarf il fuq. Allura mbagħad meta tiġi biex telaq ma jissiġillax sew. Allura nuża in-naħa ta' wara ta' kuċċarina. Hawnhekk iktar wiesa u iktar faċli biex tidħol minn hawn u timbotta il fuq. U f'dal każ jien ħankun qed nuża użajt il-kuċċarina biex niftaħ il-bottijiet, ħankun qed nuża il-Crackle u ħanuża l-injama li żbajna fl-episodju li għadda. Hawnhekk, mela nużbuha fuq ir-roża u l-kulur ieħor li ħanamlu huwa ċilesti. Mela, x'inhuwa il-proċess tal-Crackle? L-ewwel ħaġa rridu nagħmlu l-proċess kollu li għamilna l-aħħar darba u nagħtu il-kulur ta' taħt. U il-kulur ta' taħt dan jgħin ħafna biex ovvjament ħajjoħroġ fejn joħroġ il-qsim. Wara nagħtu il-Crackle. U f'dal każ jiena ħanuża dan il-Crackle tħawdu sew biex kemm jista' jkun l-ingredjenti li għandu ġo fih jitħalltu u f'dal-każ jiena din l-injama żbajta mill-fuq għall-isfel. Issa biex joħroġilna l-effett tal-Crackle aħjar nimxu bil-kontra, jiġifieri nagħtu bil-mindut. U nagħtu kemm itina il-Crackle, nistgħu nagħmlu layers irqaq jew layers twal, nistgħu nagħtu bil-wieqaf u mbagħad l-aħħar daqqa intuha bil-mindut. Issa tkunu tafu r-raġuni għaliex meta nkun qed nurikom kif tiġi applikata din il-Crackle u kif ħajinqasam iż-żeba minn fuq. Jiena hawnhekk kważi lest minn dan il-prodott li huwa l-Crackle. U fil-fatt lest diġà. Mela, jekk tinnutaw qiegħed ileqq u qed jirrifletti id-dawl ġo fiha dak ifisser li għadha imxarba u trid tinxef. Inkunu nafu li nixfet meta dan ma jibqax ileqq. Mela, ħanalluha tinxef u minn hawn ftit ieħor nerġa' nkun magħkom biex nagħtu il-kulur ta' fuq.
Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk issa il-krekel nixef immattja mhux ħażin allura d-dawl ma baqax jirrifletti kif kien qed jirrifletti qabel u meta mmissuh ma jkunx iweħħel. Allura dak ifisser li aħna lesti biex nagħtu il-kulur ta' fuq. Mela, x'jiġri f'dal-każ jekk idum ma jinxef? Fil-każ tiegħi jiena nuża jew hair dryer jew inkella heat gun biex innixxef malajr, noqgħod attent ovvjament li ma naħraqx iż-żebba ta' taħt u hekk il-proċess inħaffuh iktar. Il-krekel jiddependi mit-temp kif ikun, daqqa jinxef malajr u daqqa idum ħafna biex jinxef speċjalment jekk tkun il-kesħa. Allura nissuġġerixxi li ittuħ anka l-għada il-kulur taż-żebba li tkunu ħatamlu. Issa jiena ħankun qed nuża kulur li huwa dan li huwa ċ-ċilesti fil-Gris fil-fatt jgħidulu dakek, ħanagħmel ħafna żeba mal-pinsel biex il-krek tiġi ikbar. Issa jekk tiftakru iż-żeba tajnija bil-wieqaf u mbagħad il-krekel tajnih bil-mindut, issa iż-żeba ħanamluha bil-wieqaf. U nagħmel ħafna żeba biex fejn jien irid nagħti il-krekel fejn irid nara il-qsim joħroġ il-qasma toħroġ ħafna ikbar. U f'dal każ jien ħammexxi ż-żeba il-fuq u l-isfel mill-ewwel għax l-effett jibda joħroġ mill-ewwel. Ara fejn inkun tajt ħafna żeba il-qasma ħa toħroġ ikbar. Allura dal-proċess irridu naġlu ħafna iktar, noqogħdu attenti biex ma nerġgħux immissu fejn inkunu għamilna, irridu ntuħ mill-ewwel u hekk jekk f'każ li nħallu xi kantuniera jew bejn linja żeba u oħra inħalluh jinxef u mbagħad immissuh bil-pinsel irqiq apposta. Sa f'dal każ jiena ħaniġi quddiem il-kamera biex intom tibdew taraw l-effett tal-krekel qed isir. U l-qasma tiġi mill-ewwel. Issa fejn ikollna l-iktar żeba ħajjimmarka ħafna iktar. U hekk għandna il-krekel lesta. Issa f'dal każ il-qsim jidher b'xi mod jew ieħor differenti fejn tajna ħafna żeba il-qasma kienet ikbar u fil-postijiet fejn tajna ftit żeba il-qasma kienet iżgħar. Imma dan huwa l-effett li ridna noħolqu biex aħna nurukom ukoll kif jidher dan l-effett. Issa wara li nkunu għamilna dan ix-xogħol u kuntenti bih, nistgħu intuħ passata jew sealer jew inkella xema. Nistgħu nużaw xema trasparenti jew xema tal-kulur, imma f'dal każ jien ħanuża dan is-sealer kemm intih passata ħafifa u biex jiena nkun qed nissiġilla fejn kien hemm dak il-qsim u dak il-krekel biex din linja ma nkun nista' nuża għal proġetti oħrajn li ħankunu qegħdin nurukom f'din ir-rokna tagħna tal-Rescue Center. Mela, issa jiena kemm tajta ħafif u hekk issa reġa' ġiet tleq għax għadni kif tajta s-sealer u mbagħad kif tinxef tkun lesta għal proġetti li jmiss. Mela, il-krekel nistgħu nużaw ukoll mhux biss biex noħolqu dan il-qsim, imma nistgħu nużawh kulur, pereżempju jekk jien għandi r-roża minn taħt, nagħmel il-krekel u nerġa' nagħti ir-roża fuqu biex noħloq texture. Jiġifieri iż-żeba jekk jiena rrid noħloq effett antik jgħidulu barn style,
fejn inti għandek dik il-biċċa mara, anka kif konna mdorri meta konna żgħar, ikollha ħafna passati żeba fuq, allura dik iż-żeba tkun qisha qiegħda tinqala, b'dak il-mod inkunu qegħdin noħolqu dan l-effett. Ġifieri jkollna l-istess kulur imma bejnietu indaħlu l-crackle biex kemm jista' jkun ikollna dak l-effett iktar antik u iktar raff. Mela, għallum daqshekk sakemm nerġgħu niltaqgħu id-darba li jmiss. Saħħiet!